Waħda mill-affarijiet eżisti li hija importanti ħafna għat-tiġdid tal-ħajja tal-Knisja, għat-tiġdid spiritwali tal-Knisja eżisti, u meta nitkellmu minn tiġdid spiritwali ġifieri, it-tiġdid tal-Knisja fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mhux spiritwali fis-sens isu fejna ara dik hija ħaġa spiritwali, waqt dik hija ħaġa materjali isu f'x'namlu, dik spiritwali dik materjali. Le, it-tiġdid spiritwali tal-Knisja huwa t-tiġdid li jseħħ bil-qawwa ta' Pentekoste. Fil-verità mingħajr l-Ispiritu Santu m'hemm l-ebda tiġdid, m'hemm l-ebda għawmien spiritwali fil-Knisja. Waħda mill-kondizzjonijiet essenzjali jeżisti biex il-Knisja tiġġedded fil-qawwa tal-Ispirtu hija l-kondizzjoni tat-talb. Pentekoste fil-bidu eżistijaj seħħ f'kuntest meta l-Apostli ingħataw għat-talb. Mhux qalu xi talba l-emmulaw, imma meta ingħataw għat-talb. L-ewwel biex ngħidu hekk moviment qawwi ta' evanġelizzazzjoni fih dan il-Knisja biex ixandru l-persuna ta' Ġesu mingħajr biża ta' xejn quddiem kulħadd, proprju ingħata fil-kuntest meta l-Knisja inxtefet titlob. Mhux meta l-Knisja ntefet tagħmel 100,000 ħaġa oħra, meta nxteħtet titlob bis-serjetà għaliex Ġesu kien dak li talab minna. Għallhom biex joqogħdu jistennew sakemm ma jitlibsu bil-qawwa, sakemm ma sseħħ il-weda li jagħmel il-missier illi jagħti l-Ispirtu Santu. Allura eżistej il-ħajja tat-talb, aħna biex ngħidu hekk fil-Knisja rridu nkunu fiċ-ċenaklu kontinwament. Kontinwament. Rridu nkunu mhux fis-sens li noqogħdu nintefgħu nitolbu ma nagħmlu xejn aktar, is-sens li d-dispożizzjoni ta' qalbna tkun dispożizzjoni kontinwa fit-talb, kemm hija diffiċli eżistijaj, kemm hija ibsa meta aħna ma nkunux nies ta' talb. Diffiċli biex il-Knisja tiġġedded. Diffiċli biex il-Knisja tagħmel esperjenza qawwija. Diffiċli biex il-Knisja verament tara iżbuħija tal-bidla s-sieħa illi Ġesu irid jagħmel. U llum eżistej, hekk nixtieq illi meta nitkellmu mit-talb nippreżentalkom talba partikolari. Meta Ġesu qallulu għallimna nitolbu, Ġesu tom it-talba tal-missierna. U ma naħsibx li aħna rridu nkunu differenti minn Kristu eżistej fil-Knisja huwa hu li mallem vera tat-talb fil-Knisja, Ġesu stess. U jekk l-Apostli kien tom it-talba tal-missierna meta rrid jgħallimhom jitolbu, nemmen li anke lilna irid jagħtina din it-talba eżistej. Però nixtieq li nħarsu ftit lejn it-talba tal-missierna illum mhux tant bħala talba fi anfisha, ġifieri pereżempju meta tgħid jien ħammur nitlob il-missierna u tibda t-talba tal-missierna. Però aktar milli talba, nixtieq li nħarsu liha bħala mod ta' kif titlob. Qed tifhmu d-distinzjoni? Mela talba hija ngħid it-talba tal-missierna kif inhi. Mod kif titlob hija li naqbdu l-elementi jiġifieri dak li jagħmel it-talba tal-missierna, l-ispirtu tat-talba tal-missierna. U dak jsir attitudni interjuri ġewwa fina, mela attitudni tal-qalb tagħna fir-relazzjoni tagħna malla. Mela irdi nagħmlu qabża bejli ngħidu il-missierna għalli konna l-attitudni ta' dak li hemm fil-missierna. Issa il-missierna eżistej din it-talba ninnutaw li qiegħda mqassma b'dan il-mod. Fil-bidu għandek il-min qed tindirizza f'din it-talba il-missierna, missier. Imbagħad għandek 3 talbiet li jmissu mal-glorja ta' Alla, mal-infittxu l-Alla fih nifsu li huma jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif issemmek da fl-art. Mela dak huma l-ewwel 3 talbiet fil-missierna. Imbagħad għandek 4 oħra li jmissu magħna, mal-bżonnijiet tagħna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum l-ewwel waħda. It-tieni, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. It-tielet,
la ddaħħalniex fit-tiġrib. U r-raba, iżdeħlisna minn kull deni. Mela il-missierna għandha 7 talbiet partikolari indirizzati il-missier tagħna fis-sema. Ejjew issa neħtlu eżisti milli tkun talba fiha nfisha l-attitudni li hemm fit-talba tal-missierna li tkun l-attitudni tat-talb u l-mod kif aħna nitolbu. Mela l-ewwel ħaġa li Ġesu poġġinna fuq fomna f'qalbna hi li l-Alla nsejħulu missierna. U fuq din nixtieq ngħidaw l-ftit affarijiet, ċertament fuq il-talba tal-missierna eżisti nistgħu nagħmlu katakezi tok fuq kull parti tagħha. Però llum xtaqt nagħmilha b'mod sħiħ f'ħin qasir biex nieħdu aktar l-ispirtu tal-attitudnijiet tagħna fit-talb. Mela l-ewwel attitudni li nieħdu fit-talb hija li aħna number 1 irdu morru quddiem Alla bħala missier. Bħala missier, mhux bħala xi ħadd li ma nafuhx, mhux bħala Alla isu Alla l fuq distanti ma nafuhx, Alla xi robot, Alla li jmexxi l-univers u m'għandux relazzjoni magħna. Le, huwa l-Pa. Jekk inti ma tmurx titlob b'qalb ta' iben allura, mela l-missierna hija talba tal-ulied. Mhix it-talba ta' kulħadd. Il-missierna hija talba ta' min jifhem li huwa iben Alla. Aħna bil-mamudija sirna l-kol ulied Alla. Aċċettajna l-Ġesu bħala s-situ s-Salvatur tagħna, irċevejna l-Ispirtu li jgħid fina Abba missier u nistgħu narfu l-Alla b'missier tagħna. Mela jekk profondament m'għandikx relazzjoni mal-missier bħala iben, it-talba tal-missierna mhux tagħmel sens. Ma tistax titlob il-bqija tat-talba tal-missierna. Ma jistax kollok dawk l-attitudnijiet l-oħra tat-talb jekk m'għandikx l-attitudni l-iktar profonda, l-attitudni ta' iben. Għalhekk Ġesu għalilna jekk ma ssirux bħat-tfal iż-żgħar ma tieħdux fis-saltna tal-Alla. Il-konverżjoni tfisser li aħna nsiru ulied il-missier, ulied ċkejkna tal-missier u nitolbu b'qalb ċkejkna, b'qalb sempliċi ta' tfal iż-żgħar. Mela din eżistijej hija l-ewwel attitudni inti meta tmur biex titlob titmur bħala tifel żgħir. Fir-relazzjoni mal-missier ifisser żewġ affarijiet. It-tfal żgħar mal-missier żewġ affarijiet huma ħafna essenzjali. L-ewwel ħaġa li jħallu l-missier iħobbhom, ma tibdix minnhom mela mhux tagħmel int li tħalli l-Alla jħobbok, li tħalli l-missier tas-sema jħobbok. Mela tal profondament l-attitudni hija li aħna nħallu l-mulej jħobbna l-ewwel qabel kollox. It-tieni ħaġa hija li aħna mbagħad għax jħobbna nafdawh. Jekk m'hemmx fiduċja bejn l-iben u l-missier, allura mhix relazzjoni bejn iben u missier, no? Mela niftakru eżistijej. Neħtlu fit-talb l-attitudni profonda ta' qalbna quddiem il-Pa tagħna li narfu kemm iħobbna u rridu nafdawh. Però Ġesu ma qalx jgħidu missieri li jintfismew imma missierna. Mela tfisser mill-ewwel eżistijej li aħna mhix kwistjoni nirridu nitolbu waħedna maqtuwajna rasna, irid ikollna l-attitudni ta' komunità, l-attitudni ta' komunjoni, l-attitudni ta' knisja, anke qed nitlob waħdi. Jiena rrid nifhem li jiena parti mill-knisja, jiena parti mill-komunità. U ma ninqatax għalija rasi. Min jgħidlek jiena nitlob waħdi. Ġesu għalinna biex nitolbu waħedna wkoll, però Ġesu għalinna wkoll biex nitolbu flimkien. Fejn 2 jew 3 jinġabru f'ismi jiena nkun hemmhekk f'nofshom. Xi kuntant isib min jgħidlek jiena nitlob ta' però ma mhux knisja f'għadha, però nitlob waħdi. All right, però dak ma jagħmlikx dixxiplu ta' Ġesu. Ma jagħmlikx dixxiplu ta' Ġesu. Li qegħdin ngħidu missierna. Mela, dik l-attitudni eżistijej biex ngħidu hekk din hija fundamentali, attitudni bażika għall-ħajja tat-talb tagħna kollha. Mhix talba fiha nfisha, imma l-kundizzjoni l-attitudni kif nitolbu. Li narfu l-Alla b'missierna li jħobbna u aħna ulied li nalqgħu l-imħabba tiegħu u nafdawh u maqudin mal-oħrajn. Imbagħad l-ewwel talba illi aħna nitolbu, allura attitudni oħra li għandna jkollna hija mill-ewwel Ġesu jgħid jitqaddes ismek. L-ewwel mod ta' talb li Ġesu jpoġġi fuq fom in-nisrani u f'mhom daw eżistijej ħasra huma sempliċi imma profondi jistgħu jibdlu l-ħajja tat-talb tagħna bħala nsara fil-Knisja. U għandna bżonn. L-ewwel ħaġa li jgħidilna jitqaddes ismek. Ġifieri b'mod sempliċi
infaħru l-Alla. Niprofa nispjega mistirna fis-sempliċità kbira eżisti. It-talb tat-tifħir. L-ewwel ħaġa eżisti li aħna msejħin li nfaħru lil mulej. Huwa mod ta' talb li ħafna drabi eżisti, ħafna drabi npoġġuh fil-ġemb. Li nfaħru l-Alla, Ġesu ma jibdinniex fit-talb tagħna billi nqogħdu niffokaw fuq il-bżonnijiet tagħna, l-bżonnijiet tad-dinja, l-bżonnijiet tal-Knisja. Le, l-ewwel infaħru lill-Alla. Infaħru lill-Alla. Infaħru lill-Alla. X'inhisbu hija eżistijaj li tfaħħar l-Alla? Li int ma tibqax fiċ-ċentru. Meta aħna nitolbu għalina għall-bżonnijiet tagħna tal-oħrajn, jiġifieri nitilqu mill-ewwel meta aħna fiċ-ċentru. Min għandu relazzjoni mal-Alla vera mhuwiex hu fiċ-ċentru. Mhix familtek fiċ-ċentru, mhux iż-żwieġ tiegħek fiċ-ċentru, mhumiex uliedek fiċ-ċentru, mhix il-parroċċa fiċ-ċentru, mhix il-komunità fiċ-ċentru, mhix il-Knisja fiċ-ċentru. Huwa Alla. Faqda miegħu mbagħad impoġġu dan kollu fiċ-ċentru iva, però faqda mal-Alla. Faqda mal-Alla l-ewwel, din l-ewwel ħaġa l-għaqda tagħna miegħu fl-infaħruh. Eżistijaj, meta aħna mulej ma nfaħruhx għax ma nafuhx. Teħdu x'qata? Meta ma nfaħruhx għax ma nafuhx. Ifaħħar lil Alla biss min jafu. Min jafu, min jaf minnu. Min jaf minnu. U allura nistedinkom eżistijaj, jew nfittxu li nkunu nafu iktar mulej. U meta mmorru nitolbu, immorru b'attitudni ta' qalb tfal, u l-ewwel mument tat-talb tagħna ikun tifħir. Tifħir. Xi drabi tista' tgħid tara, ħanqatta sija nfaħħar l-Alla bis-salmi, b'talb ta' tifħir ieħor b'mod spontanju. Imma li tfaħħar l-Alla ħa nagħmel xi minuti nieqaf u ġast infaħħar lil mulej. Ma npoġġix lili fiċ-ċentru l-problemi tiegħi, jinfaħru anka fil-problemi tiegħi. It-tifħir. Jitqaddes ismek. Imbagħad li jidinna hija tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Ġesu eżistijaj, darba minnu fil-ġillu jidinna fitxu l-ewwel is-saltna ta' Alla u l-bqija kollox jingħatalkom bżieda. Bżieda, bonus. Ħafna drabi aħna rridu l-bonus, naħdmu għall-bonus, però ma rridux dak li hu l-ewwel ħaġa. Il-fitxu li tiġi s-saltna ta' Alla. X'inhi s-saltna ta' Alla? Is-saltna ta' Alla tiżdej fis-sempliċità kollha li Alla jammar u Alla jkun fiċ-ċentru, li Alla jkun fil-kontroll, illi hu jkun tassew il-kollox fil-qalb ta' kull bniedem. Dak tfisser. Fej Alla jsaltan, fej Alla jammar, fej Alla hu verament hu, u nħallu lilu jmexxi l-istorja tagħna, hemmhekk tiġi s-saltna ta' Alla. Issa eżisti s-saltna ta' Alla ġiet fil-persuna ta' Ġesu. Ta' Ġesu. Ġesu fih hemm il-milja kollha tad-divinità, jidin San Ġwan, aw San Pawl f'waħda mill-linnijiet kristoloġiċi tiegħu. F'Ġesu il-missier risaltan kompletament. Ġesu Alla l-ewwel qabel kollox. Issa eżistijaj, aħna is-saltna ta' Alla mela li Alla jsaltan fina jiġi dejjem permezz ta' Ġesu. Ġesu. Però Ġesu eżistijaj jiġi għandna dejjem permezz tal-Ispirtu Santu. Jekk ninnutaw f'tliet momenti qawwija Ġesu eżistijaj ġi permezz tal-Madonna u l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Ġesu eżistijaj. Meta tela s-sema ġi molli fi sħaba, tela fi sħaba, simbolu tal-Ispirtu, u l-anġli qalu kif rajtuh ġej sejjer ħajerġa' jiġi. Mela min se jġib lura l-Ġesu? Għax aħna qed nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi, l-Ispirtu Santu, simbolizzat fi sħaba. U Ġesu fl-Ewkaristija kuljum jiġi fl-Ispirtu Santu, s-saċerdoti jitlob l-Ispirtu Santu jinżel fil-ħobs l-inbitu jibdilhom. U allura maħbubin tiegħi aħna rridu wkoll narfu dan huwa l-Ispirtu Santu li jġib il-Ġesu fil-ħajja tagħna. Mela meta qed nitolbu ħadd tiġi saltnatek, qed nitolbu l-ewwel qabel kollox biex aħna nimtlew bl-Ispirtu ta' Alla. Bl-Ispirtu ta' Alla, mela l-ewwel infaħru l-Alla. U waqt li nfaħru l-Alla jitqaddes ismek tiġi saltna. Waqt li aħna nfaħruh nintolbu u jimlina bl-Ispirtu Santu. Għax meta nimtlew bl-Ispirtu Santu, hemmhekk is-saltna ta' Alla tiġi f'qalbna. Hemmhekk jiġi Ġesu u mal-missier u jamru ġewwa fina. Jekk is-saltna ta' Alla jgħidilna San Pawl mhix kwistjoni ta' ikel u xorb, imma l-ferħ fl-Ispirtu Santu.
Ġesu eżisti fit-talb jirċievi l-Ispiritu wkoll, ma speċjali fil-mamudija. Naraw rakont tal-mamudija f'Salluqa. Ġesu kif jitla mill-ilma mamet minn ġwanni jitlob. U waqt li jitlob jinfetħu smawiet u jinżel l-Ispiritu. Il-Knisja fiċ-ċenaklu titlob u tirċievi l-Ispiritu Santu. Atti kapitlu 2. Atti kapitlu 4, il-Knisja terġa' tidħol fiċ-ċenaklu u terġa' titlob u terġa' timtela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Mela, tiġi saltnatek inkunu qegħdin nitolbu mulejja, għatini l-Ispiritu tiegħek. Issa anke qegħdin nistaqsu nfusna aħna għandna din l-attitudni fit-talb, mela li mmur b'qalb ta' tifel żgħir quddiem il-missieri illi infaħħar l-ewwel u nitlob li nimtela bl-Ispiritu Santu. Dawn huma l-affarijiet li għandna nitolbu. L-ewwel infaħħru l-mulej, imbagħad nitolbuh illi jimlina bl-Ispiritu tiegħu. Imbagħad eżisti t-tielet talba li hemm fil-missierna hija ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Mela, wara li nitolbu biex nimtlew bl-Ispirtu li s-saltna tiġi infittxu rida talla. Għaliex min hu mexxi mill-Ispirtu Santu eżisti ma jfittix dak li jritu. Kif tista' tkun immexxi mill-Ispirtu Santu u tfittex li trid int fil-familja, li trid int fuq ix-xogħol, li trid int fil-Knisja, li trid int fil-komunità, li trid int fil-ħajja personali tiegħek. Meta inti għadek tfittex li trid int mintix bniedem ta' Alla. Int mintix immexxi mill-Ispirtu ta' Alla. Tista' tkun mhux kemm tgħid talb u ma nafx tagħmel jekk għadek tfittex lilek innifsek. Kull darba li tfittex lilek innifsek, f'dak il-mument tal-inqas mintix immexxi mill-Ispirtu ta' Alla. Min huwa mmexxi mill-Ispirtu Santu ifittex dak li Ġesu jrid, dak li l-missier irid. L-Ispirtu huwa l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-uliet adottivi jgħidilna Pawlu. L-Ispirtu Santu jwassalna biex narfu l-moħħ ta' Alla. Jgħidilna San Pawl fl-Ittra Korintin. L-Ispirtu li jarbel il-moħħ ta' Alla, l-Ispirtu li jfittex ir-rida ta' Alla. Il-bniedem il-qadim, il-bniedem mingħajr Alla ma jfittix ir-rida ta' Alla. Imma l-bniedem immexxi minn Alla li huwa iben li jfaħħar l-Alla, li jrid is-saltna ta' Alla, allura jfittex dak li Alla jrid. Allura dan huwa t-tielet talba, t-tielet mod ta' talb ukoll kif aħna nitolbu. It-talb li nfittxu rida ta' Alla, aħna nistaqsu mal-mulej x'irid minni. Il-mulej x'irid daw iċ-ċirkustanzi. Mhux naqbdu niddeċidu aħna x'inhu l-aħjar għalina. Din nagħmluha bħala soċjetà, aħna rridu hekk. Min hu mexxi minn Alla ma jirraġunax hekk, jirraġuna l-mulej x'irid. U rida ta' Alla fejn insibuha eżistijej fil-Bibja, fil-kelma tiegħu u fit-tagħlim tal-Knisja. Daw it-tnejn flimkien. Mhijiex biss il-kelma ta' Alla, imma l-kelma ta' Alla kif tfissirha il-Knisja. Mela aħna eżistijej ma nistgħux infittex ir-rida ta' Alla jekk jiena minix naqra l-Iskrittura u minix nimxi mat-tagħlim tal-Knisja, jekk le qed infittex ir-rida tiegħi mhix immexxi mill-Ispirtu Santu. U dan tfisser eżistijej li allura fit-talb tagħna aħna rrid ikollna l-attitudni illi naqraw il-kelma. Nifmu l-kelma, nitolbu l-Ispirtu jnebbaħna l-kelma u naraw il-Knisja x'tallimna allura mhix biss il-mument li titlob imma anke l-mument ta' formazzjoni sieħa biex int tibda tirraġuna kif tirraġuna l-Knisja. Illum għandna wisq ħsieb u l-idejat eżisti illi jien għandi l-opinjoni tiegħi li għandi l-idejat tiegħi u daw saru importanti ħafna iktar mill-kelma ta' Alla u mhix tallem il-Knisja. Imma din mhix insara. Nistgħu nkunu hekk però ma nridux li aħna nsara. Ma nkunux. In-nisrani huwa dak li qed jikkonverti anke fil-mentalità tiegħu u tifittex ir-rida ta' Alla f'dak li Alla jrid minnu. U din eżisti allura importanti nitalmu aħna nitolbu bil-Bibja, nitolbu bl-Iskrittura, nitolbu bil-kelma ta' Alla. Forsi momenti sempliċi kif titlob bl-Iskrittura huwa illi tażel silta mill-Bibja. Issa s-silta tista' tażilha b'modi differenti. Tista' jew tieħu s-silta tal-qari ta' kuljum tal-Qudies, jew tista' taqbad ktieb mill-Bibja u kuljum taqra biċċa minnu, parti minnu, jew issib xi rivista li jkollha diġà qari mill-kelma ta' Alla u mbagħad ikollok ħsieb fuq dak il-kelma. Għandna diversi rivisti kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż f'pajjiżna li nistgħu nużaw dawn ir-rivisti li jgħinuna fil-ħajja ta' talb.
Jew inkella mela nistgħu wkoll batt ta' fidi, però dina rridu nagħmluha b'ċerta għaqal u mhux b'mod maġiku. San Franġis kien il-mod tiegħu kif jitlob f'ċerti momenti. Niftħu l-kelma talla kif tiġi u nieħdu dik il-kelma bħala ħaġa li l-mulej qed jgħid li issa li jallu. Mela 4 modi ta' kif inti ħataqra s-silta. Jew il-qari ta' kuljum, tal-ġurnata, tal-quddies, jew taqbad ktieb mill-Bibja u kull darba taqra parti minnu tgħid naqbad il-Vanġilu fejn fin ta' San Mark u naqra biċċa biċċa. Jew inkella ikonna xi rivista illi jkollha silta l-Bibja kuljum bispjega magħha, jew inkella niftħu l-Bibja kkażu kif tkun u naraw nieħdu dik il-kelma f'kuntest ta' talb mhux maġiku. Però irridu mbagħad nagħmlu dawn l-isteps żgħar eżistej biex hekk nitolbu bil-Bibja. Qed ngħidilkom vera affarijiet sempliċi ta' ħbieb. Illi l-ewwel taqra l-kelma bil-mod, mhux bil-għaġla. Aħna għandna l-problema li ħafna drabi l-kelma talla nafuha nkunu smajnija diġà kemm il-darba fil-Knisja, allura naħduha for granted. U meta jiġrilnek nimmissjaw ħafna dettalji sbieħ fil-Vanġelu u fil-kelma. Mill-ewwel naqraw bil-mod b'attenzjoni. Waqt li qed taqra, ara x'qed jolqtok. Ara x'qed jolqtok minn ġewwa. U dak li jolqtok ħażżiżha l-Bibja ma jimpurtax, immarkah. Jew iktibha fid-djarju tiegħek, jew xi ħaġa file fuq il-computer, anything, bħala kelma li lilek qed tolqtok. Mela l-ewwel taqra l-kelma b'attenzjoni, tara x'qed jolqtok. Imbagħad tirrifletti ftit taħseb fuq dik il-kelma. Tipprova tifhimha aktar, forsi jkollok xi kummentarju żgħar tal-Bibja, jew xi Bibja bin-noti isfel. Affarijiet żgħar li jistgħu jgħinuk tifhem aktar dik il-kelma. Imbagħad itlob dik il-kelma dak li laqtek minna ibdlu f'talba. Ibdlu f'talba. Mhux titlob għal 100,000 ħaġa oħra, ibdel f'talba dak li laqtek fil-kelma stess. Imbagħad dik il-kelma inti tipprova tgħixha. X'hekk tkunu qegħdin nitolbu allura ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Mela mhux li ngħiduha jkun li trid int biss. L-ispirtu li jkollna ta' ikun li trid int li jiena mfittex irida talla. Illum se nifqu eżistijej fuq mela l-ewwel parti tal-missierna niġbor kollox fil-qosor. Talba tal-missierna mhix biss talba biex ngħiduha hija mod kif nitolbu. L-ewwel ħaġa hija l-attitudni profonda li naċċettaw l-Alla b'missierna li nħobbuh u nafdawh u li nġibu ruħna tawliet u laqda bejnietna fil-Knisja fil-komunità. Imbagħad l-ewwel spiritu li għandna fit-talba tal-missierna hija illi infaħru l-Alla, jitqaddis ismek, it-talb ta' tifħir. Imbagħad li nfittxu s-saltna talla, li nfittxu li nimtlow bl-Ispiritu Santu li jġib il-preżenza ta' Ġesu l-Missier ġewwa fina u li nfittxu ir-rieda tal-Lara. Dawn huma 3 momenti ta' kif aħna nistgħu nitolbu anke fit-talb personali tagħna.